kienem sindku għal bej 3 sindki. Insomma, Slima, St. Julian's u Swiqi. Biex namlu dil-press kollu kollox u biex nitkellmu fuq problemata, għatteħ naqbel maħħajna. Kien għed mem kellu jisifer u jenat naqbel maħħa, imma nishtiq namlu differenti. Ejja ndaħlu maħna il-gżira u San Paolo il-Bahar. Tkun vera ġlieda kontra problema tal-iskart. Għax inkella tiġi jisa xaġa politika. Sewa. And that's not me. Tajdi kif jista' jkun. Inti tirrepreżenta partit. Sindku ta' imma jiena nemmen li jekk tiġġielet ma' qut ġlieda aħjar. Sewa. Ma insomma, ma sar iċċekk. Intqajna d-dar ċentrali, kien hemm van, u ġew il-press manna fil-van. U dir press tal-wan kienu hemm. Fil-van, kien hemm One MTV, jew PBS jinomma, Malta Today, Independent, kien hemm ġabra insomma ta' press. Kien hemm fil-van induru, l-ewwel bdejna San Ġiljan, morna f'postijiet u hekk u ħadu filmati xi hemm mhux m'hemmx, kulħadd jarmi bladdoċ, morna Swiqi. Is-sindku ta' Swiqi kien irrabjat u għandu raġun jkun irrabjat. Għax kull fej kun hemm il-munzer ta' żibel ma kien hemm xejn. Għala, għax kien javlob u mar inġabar. Ġifieri xi ħadd għal il-kontrattur ismani. Mhux kontrattur, mhux il-kontrattur, sindku ċempel jekk dan marx jiġbru, allu le mhux jiġbartu. Inġabar. U intom qafżajtu ovvjament il-press għax il-press qegħdin magħkom fil-van. Il-van magħna kollox. U taħseb li xi ħadd mill-press li ċempel fejn kellu jċempel ma tafx jew ma tixtajdli. Le, barra ma nafx kemm ngħidlek Open book. M'għandix ħajta fil-sini vodiri. Okay, ġifieri mela mortu hemmhekk u issa jiena kienet kelli il-triq Kolonel Savona hemmhekk dejjem mandra. Dik u kelli ix-xatt parti fej il-Black Gold u kollox. U fatti għattilhom, bussa netla fil-van, għaxu bat id-dambor, għatlom ejan nimxuha minn hawn sem, u mxejnija, u bdaw jieħdu f'firmati kollox. U bat monna Manuel Demek. Hemmhekk hemm 3 postijiet Airbnbs. U dejjem joħorġu l-iskart. Residenti jibatuli u kollox. Issa jiena bil-kuttrat li għandi, jien ma nistax nixbor l-rrit, jekk illum hija recycle, jien recycle biss nixbor. Ma nistax nixbor affarijiet oħra. Ma jħallunix, jien għandi ittra mid-Departiment tal-Kunsillu Lokali fejn qed jgħiduli ma tistax tagħmel ġabra addizzjonali għal dik li hemm fl-iskema nazzjonali. Jekk inti tuża flus biex tagħmel ġabra addizzjonali, jittieħdulek il-flus. Fodina ma nistax, qabel konna nagħmluha, ngħidu l-kuntrattur, dur dawra mar-raħal naraw xaw. Ma nistax nagħmel għażjed dik jiena. U dana kien hemm minn kollox. Sa tabella maqluwa tal-Blue Badge jew xejdula mawġa mixħuta mek u bagalja minn kollox, minn kollox. U jiena kien hemm persuna ma nafx hekk mara jew raġel li dejjem jibatuli jew tibatli, ma kif naqbad indirizza. This person tibatli fuq WhatsApp. Għadek ma tafx? Le, naf minn il-persuna. Issa taf minn yes, nafu bija u kollox. Fuq dan il-gorborġ zibelli. Sewa. Tella waħda met. Emara, għard. Sewa. Issa, batit li fil-ħodu u għatla, yes, I know about it, yesterday għatla kontemmek u ħat tratti u kollox ħadna. Ija ma stax mun nixbru. Dak ġiri taf kif jittaħħa, jiġu cleansing Malta, u jdurru u jiġbru. Imma jien, mux jien, vodiri, jien ma nistax nixbru jiena. Issa u bata kont bdejt insuq jiena, bat il-mobile, għafast il-record, u fatti u għat, good morning, għatla yes.
Sadat taqdu tkellem l-Ingliż, għax la nafekux Malti, Barrani, forsi tkun Taljan, forsi b'Taljan ma tkellimx, għamiltu bl-Ingliż. Għat, good morning, yes, I know about it. Għax, what you know, shall I send Minister Clayton Bartolo? Saqsitni. Sewa. U fatter jitellawhom hemmhekk għala. Yeah. Thank you. I am also sending this to Minister Clayton. This is unacceptable, as you know. The residents in Malwell should be safe and live in a clean environment. The rubbish should be collected around the clock, non-stop, especially in summer peak touristic time. Issa dikija xaġa li inti ma tistax tagħmel. Ma tistax nagħmilha. U jien għattila, mhux issa naf li hija mara. Għattila, le, please, I need it there, għax għandna press call, imma mhux għax kif ġabu għalwan jien irrid il-ħmiġġa ta' slima. Irrit iż-żibel ġo ta' slima, irrit jisnoħolġu z-zibel. Jekk tiġi fil-karozza, tara li. Boros, ta' recycle, boros suwet, pala, xkupa, vakum. Jinġili, nimxi fit-triq. Nara per eżempju qabda boros żgħar, nixborom ġo borza waħda biex metrux ħafna lil xogħolok, miexi. Għaw min joħroġ jimxi. Jien noħroġ nimxi u nagħmel l-affarijiet. Tajli xogħolok, jtini sodisfazzjon. Tini sodisfazzjon. Imma tweġġa iġibu l-wan jgħidu is-sindku jrid il-lokata maħmuġa. Il-lokata maħmuġa kien hemm jekk tidħol fil-Facebook tiegħi. Mhux hekk eżatt kienu jgħidu l-wan. Rit li jidher l-imbarazzem meta ġu l-press. Yes, I wanted it there. Because I wanted to show the problem. Rit nuri il-problema tal-Airbnbs. Li dawn jiġu jitnejku, joħorġu z-zibel ikun xin ikun. That's the problem. Mux għax irrit raxaw. Jiba, ma rridux hemm, imma rrit nuri l-problema. Nuri, l-Airbnb sa xemmek tlet blokko kter xuxin, l-Airbnb joħolġu dak l-bladoċ. Ġimatej wara, jgħat il-xat ċemplit li musaddi nsemmija, Zgalja. Mrs. Galja tot emmek fej dawn l-Airbnbs. Residenta. Għat li Mr. Pillow għadek għaw, il-xat għat laħaw, għat il-xat. Għat li għax kien wieħed batt il-boros u tfajtom lu ġowa. Il-residents frut imdejja, irrabjati. Għat li ħareġ Franċis, għat la le. Għat la s-suwet mux ħarġom, s-suwet hemm kienu tuġa, għat la xandi li tratti. Għat li ma naraw minn omma, u t-somma nislutni, għat li mux dawn, insertaw, kif għedin hemm, nizlu t-nejn, borza sawda u borza recycle. Għatlu, today is organic. What do you mean? But everyone tells us to throw it out there. Yeah. So no. Umbat titħol fil-common area u s-sib il-karta tal-ġbir it-tajba. Is-sib karta minnant il-kondominium il-kumpanija kif għandek toħroġ l-iskart ħażina. Issib kart oħra A3 mhux A4 tal-iskeda l-antika. Tidħol fil-lift issib l-iskeda l-antika. Bax taħwid. U bat ma t-xtort laqqas tal-dawn nis, vadi għat najt kontrihom, f-sessima t-jom xtort dawn hemm l-iskeda l-ħażina. Kif affettwak? Ħatta bil-kbira fil-bidu, massa. Għax meta naf il-verita għal-fej għattek jiena, għax waqafna fuq għadika, għattela għal xiex u muxiex. Għabatat, minni dil-persona, minnu dal-persona. Xlaqqas kelli sem jiena il-numru bis. U ċempilt dil-persona, u kedet mara, u għattela ħares, għattela kull bata batli, laqqas bis insaqsik minn intu kollox, u dajja kellimtek u għamilt. Kellek għalfej il-voice clip li batlek bil-WhatsApp it-tijal il-wan, xilli dijat li ma nafx bija. Għatla inti tajt il-voice clip tijaj il-wan. Għatli no, I gave it to no one. Għatla mela, kif spiċatat il-wan? Għatli, mux jinta, għatli xatħall il-mobile. It is not me. Fodi din għattajt li i ma tatux l-wan. Għara kif wasant il-wan? Stramba. Tipo, jista jkun hemm ipotezi differenti. L-one ħekjaw l-mobile. Tu, battu l-oment il-one u dini għakon foffa
Jista' jkun ukoll. Kbira. Biex jiġi fuq il-podcast. Biex jiġi fuq il-podcast. Mela, tlaqna?